Cyrus għamel lażla tajba meta ddeċida li jingħaqad mal-Moviment tal-Partit Laburista u aħna għamilna lażla tajba lil-għajnieh. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat f'intervista f'Bormla flimkien mal-kandidat tal-Partit Laburista għall-Parlament Ewropew, Cyrus Engerer. Il-Prim Ministru nnota li l-Moviment jilqa' lil kulħadd fiħdanu, nies b'viżjoni u twemmin komuni, u qal li Engerer għenu biex jitgħallem u jifhem il-preġudizzji li kellu huwa stess. Il-kandidat Cyrus Engerer qal li l-Prim Ministru Joseph Muscat għandu viżjoni għal Malta li rridu ngħixu fiha. Għal daqstant meta jiġi biex jittieħdu deċiżjonijiet, huwa ma jestjenix imma jieħu pożizzjoni. Zit jgħid li Muscat huwa Prim Ministru li jisma' u sostna li bħal pjanta biex jissaħħaħ il-frej l-ewwel trid issaħħaħ l-eruq u dan huwa dak li qed jagħmel il-Gvern għal pajjiżna. Tkellem ukoll dwar il-kaċċa fejn saħaq li Malta għandha tkun stmata bħal pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Il-Prim Ministru zit jgħid li jemmen li d-derogi tal-kaċċa għandhom jibqgħu hemm bħalma baqgħu f'pajjiżi oħra, imma importanti li kulħadd iżomm mar-regoli tal-liġi. Engerer tenna li l-interess ta' Malta jiġi qabel kollox u jinsapurtat bħal ħafna li xi membri parlamentari Ewropej Maltin f'din l-aħħar sena ħadmu kontra pajjiżna stess.